Is-sibt filgħodu fuq l-adba tal-qorti il-President tal-Għaqda Repubblika u l-kelliem għall-Ġustizzja tal-Partit Nazzjonalista Robert Akolina fetaħ il-kanuni fuq il-Kummissarju tal-Pulizija u l-Avukat Ġenerali. Skont hu id-Deputat Nazzjonalista Kerol Akolina, il-Pulizija u l-Avukat Ġenerali għadhom ma kaxkru lil ħadd quddiem l-adba tal-qorti biex jaffaċċjaw akkużi kriminali brabta mal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Robert Akolina sostna li skontu l-Pulizija u l-Avukat Ġenerali m'għamlu xejn biex issir ġustizzja dwar il-mewt ta' Daphne Caruana Galizia. Dan għalkemm bħalissa għaddejjin proċeduri kriminali fil-konfront ta' numru ta' persuni li allegatament kienu involuti f'dan l-omiċidju. Waqt il-konferenza tal-aħbarijiet Robert Akolina stqarr li l-Għaqda Repubblika ser tiqpa' issus wara l-Kommissarju tal-Pulizija u l-Avukat Ġenerali. Robert Akolina apparti li huwa l-President tal-istess Għaqda Repubblika huwa wkoll ħu d-deputat tal-Blue Heroes Kerol Akolina. Id-deputat li rnexxielu jsorġi fuq siġġu parlamentari wara li kkontesta l-elezzjoni każwali wara li ma qabisx il-kwota. Wara li ġie elett il-Kap Nazzjonalista Bernard Grech fdalu d-dekasteru ta' kelliem għall-ġustizzja. Sorsi fid-Dar Ċentrali qalulna kif hu Kerol Akolina taħ palata biex jikseb dan id-dekasteru, hekk kif l-Għaqda Repubblika għamlu ċara li l-kelliem għall-ġustizzja għandu jkun xi ħadd qrib tagħhom. Talba li Bernard Grech baxxa rasu għaliha.